Ġesu ġililna Eżur u jgħid dan il-klim tibżaw xwajin, tibżaw xwajin, tibżaw xwajin, jgħidilna Ġesu bil-qawwa illum, tibżaw xwajin, tibżaw xwajin, jien qiegħed hawn fosthom inħobbkom. Kristu hawn jitfalna id-dawl, ħalli dawlilna l-ħajjietna. Kristu jrid jgħidilna mill-ġdid, jien magħkom sa tmiem, tibżaw xwajin, tibżaw xwajin, tibżaw xwajin, jgħidilna Ġesu bil-qawwa illum, tibżaw xwajin, tibżaw xwajin, jien qiegħed hawn fosthom inħobbkom. Jien Sister Teresa nsellimlek u nilqek għal programm ieħor Tibżawx huwa jien, il-paċi miegħek. Insejħu Trinità Qaddisa fostna fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Ekku eżis semmija qabel nibda l-programm tal-lum nixtieq insaqsi mistoqsija. X'qiegħed jiġri f'dawn il-programmi li qed nagħmlu kull ġimgħa f'dan il-ħin u f'kull programm ieħor li inti tisma' fuq Radio Marija? Jien naf inwieġeb b'ħaġa waħda, li Alla jimpurtah ħafna minnkom, allura lil kull waħda minnkom Alla qed jagħtiha dak li hija għandha bżonn. Isimgħuha sew, qed jagħtiha dak li hija għandha bżonn għall-konverżjoni tagħha. Aħna lek nisimgħu dawn il-programmi u ġvera biex il-mulej iressaqna iktar leħ. Jien konvinta li Alla qed jaħdem ma' kull waħda u wieħed minnkom. U għall-inqas min-naħa tiegħu qed jagħmel kull ma jista' biex jippenetra fil-ħajja tagħkom. Naturalment din jgħidha Sant Wistin li Alla ma jista' jagħmel xejn mingħajrna. U allura hemm dejjem il-periklu, hemm dejjem in-nażba, it-tentazzjoni li aħna jekk kultant inradbu kollox, li aħna inċekknu kollox. Ma ġara xejn, għax Ġesu Kristu huwa ikbar minn din in-nażba. Ġesu Kristu huwa ikbar minn din il-makakkerija tax-xitan. Bħalma dejjem ngħid jiena jekk makak kemm hu makak ix-xitan, mhuwiex makak daqs Ġesu Kristu li qed jgħidlek tibżax huwa jien. U qawwi kemm hu qawwi x-xitan mhuwiex aqwa minn Ġesu Kristu. U allura lil kull waħda minnkom Alla qed itiha dak li hija għandha bżonn. U min għandu bżonn daqsxejn ta' nixfa ta' aridità hekk li ma tħossux lill-mulej. Il-mulej qed jagħti daqsxejn ta' nixfa, daqsxejn ta' aridità. U min il-mulej qiegħed jixxejkjah għax għandu bżonn jixxejkjah, iva l-mulej qed jixxejkjah. Forsi f'dan il-programm jew xi programm ieħor li inti tisma' fuq Radio Marija. U min għandu bżonn il-faraġġ il-mulej żgur qiegħed ifarġu. L-unika ħaġa li naf li dan huwa żmien qaddis. Huwa żmien qaddis anki l-ħin li issa inti qed tuża biex tisma' dan il-programm. Għaliex huwa irid jagħmilna qaddisin. U bħalma qiegħda ninsisti immens f'dawn il-programmi, hemm urġenza sabiex intu jien insiru qaddisin. Eżis semmija, ma nħallux il-ħajja taħrab minn idejna. Ftit ilu ltqajt ma' ġuvnek qed naraħ bl-ingravata sewda, sibt li mititlu nantu, qedlu jaqgħu, għalli mititli l-arursa 20 sena, lewkimja. Tfajla tagħna kienet għadha kif spiċċat l-iskola minn għandna qiegħda tifraħ ma' sħaba, f'daqqa waħda dawn jarawha tintelaq lura u taqa'. Inqatet vina minn moħħha. Ġuvni l-istess ta' 16-il sena fl-istess epoka. Daqsa xartijiem mal-magni ġola ITU u daqshekk. Illum qegħdin mal-mulej in-naħa l-oħra. Ta' 20 u 16 sena. Tafu daqsi il-mewt m'għandix età. Allura nerġa' ngħid ma nħallux il-ħajja taħrab minn idejna. Ma nistax jien noqgħod ngħidu iva jew hekk għadha ma jasalx. Le, forsi għadha ma jasalx. Ma jasalx ta' mhux tant ta' immut, anke nista' mmut, imma għaliex il-mulej isimgħuha di. Hemm ċertu momenti li huwa determina li jiltaqa' miegħek u miegħi. Għalhekk nistedinkom biex tkunu kolkom għajnejn u widnejn tistennew biex taraw x'se jgħidilkom. Il-mulej qed jistedinna għal konverżjoni. Għaliex? Għaliex jaf li fil-konverżjoni biss se nkunu ferħanin?
Is-sigriet huwa sempliċi ħafna, huwa li jiena nirraġuna bħal Ġesu Kristu. Jeħtieġ jiena nibda inħobb bħal Ġesu Kristu. Fil-qies allura li jiena ngħix f'intimità miegħu li jiena se nkun ferħana. Għax il-madmat ta' Adam il-qadim, tal-bniedem il-qadim, kif kienu jsejħulu l-patrijiet tad-deżert, huwa tqil ħafna. Id-dnub is-semmija huwa kattiv. Min foskom da id-dnub jaf kemm huwa kattiv. Jaf kemm il-madmat tax-xitan huwa tqil. Imma kemm hu ħafif bil-maqlub il-madmat ta' Ġesu Kristu tagħna. Għax Ġesu Kristu propju rid jiġi fil-ħajja tiegħi sabiex ikisser dan il-madmat tal-bniedem il-qadim ħalli jagħtini il-madmat tiegħu, ħalli jagħtini ħajja bla qies. Il-Kristjaneżmu bħalma se naraw illum huwa ħafif immens u jekk hawn xi wħud li jgħidu kemm hu tqil tgħix ta' nisrani dawn il-komandamenti, isma' ngħidlek li tagħmel pjaċir il-Knisja jekk titlaqa'. Jekk ma ngħixux il-ħajja kif iridna Kristu, inkunu qegħdin nagħtu kontra xhieda tremenda tafux. Il-Konċilju Vatikan it-tieni qal b'mod ċar li waħda mill-kawżi ewlenin tal-ateizmu li jeżisti madwarna hija jien u int, aħna l-insara. Waħda mir-raġunijiet għaliex in-nies ma jemmnux f'Alla hija jien u int nerġa' ngħid li ngħidu li aħna nsara. Il-mod kif aħna ngħixu il-Kristjaneżmu tagħna għaliex dawn ma jarawx il-ferħ, is-serenità, ma jarawx l-allegrija. Meta n-nies tippreżentalhom xi ħaġa vera, xi ħaġa awtentika, xi ħaġa mhix tal-plastik ngħidilha jien. In-nies jiġu u jemmnu bil-gżuz. U għaliex ma jarawx il-ferħ, is-serenità, l-allegrija fina? Għaliex? Għax jien u int moħħna li nqajmu dak li ġa ndifen. X'indifen għal Ġesu Kristu? Id-dnub, u inti għalfejn terġa' tqajmu? Għalfejn terġa' tqajjem dak li ġa mitfun? Għalfejn inti toqgħod iġġorr il-pis ta' dnub tiegħek? Għalfejn toqgħod iġġorru? Dak huwa mitfun. Sfortunatament ħafna minna ħajjin, imma ma nafux li qegħdin ngħixu, qegħdin inkaxkru bil-monotonija, bir-rutina normali tal-ħajja tagħna. U Ġesu Kristu llum ġej biex jgħidlek kuraġġ. Għalfejn tkompli tgħix ta' il-sira, la darba ġejt meħlusa, la darba jiena qomt mill-mewt. Għalfejn issir il-sir tal-affett. Kemm minna ħasra jgħixu l-sira tal-affetti. Ngħixu ħajjitna kollha isa nittalbu l-karità, ħobbuni, għatu kasi, ejduli grazzi, araw li neżisti, ħajjitna kollha. Il-ħin kollu nittalbu, nitkarbu l-karità. U Alla ħares ma jgħidulniex grazzi. Alla ħares ma jgħidulniex proset u Alla ħares ma jistmawniex. Mill-ewwel nidħlu fi kriżi, mill-ewwel nagħmlu l-gdiede, mill-ewwel xidwejja kemm nixtieq immut. Ekku, int il-sira tal-affett, il-sira anki kultant ta' xi jgħidu l-oħrajn. Kemm hija tremenda din, speċjalment tagħna l-Maltin, xi jgħidu l-oħrajn. Le, din ma nagħmilix. Ara aħjar ma ċċempilli xejn għax jindunaw, jew tgħidli xejn quddiem dawk. Ekku, iffissati x'jgħidu l-oħrajn. Ngħixu ħajja tal-sira għax nibżaw li l-oħrajn se jgħidu xi ħaġa fuqna. Jien ħaġa waħda nafeż is-semmija li fil-kaxxa waħdi se nidħol jien. Mintomx se titħlu intom miegħi, mhumiex se jidħlu l-oħrajn miegħi. Importanti. Allura, la se nidħol waħdi fil-kaxxa jien x'importani x'jgħidu l-oħrajn. Intom tafu li l-oħrajn illum jolluk ma' seba' sema. L-għada l-istess nies ta' iniżluk. Però aħna ngħixu ħajjitna kollha x'jgħidu l-oħrajn. Ħaġa li tallimnija kollha meta konna tfal żgħar. Tajjaġġ għax jisimgħuna l-ġirien. Ma nkunux ossessjonati is-semmija b'dak ix-xitan soċjali nsejjaħlu jien li huwa x-xitan ta' x'jgħidu l-oħrajn. Mela is-semmija
ma nkunux il-sira la tal-affett lanqas ta' xi jgħidu l-oħrajn. Ħaġa oħra, malli l-istorja ma tatinix il-pjaċir li jiena rrid imur nipprokuraħ jien, imur nigrattifika lili nnifsi. Malli tinqala kontrarjetà, malli l-affarijiet mhumiex kif irridhom jien, kif jogħġbu lili, malli jien mhux qed nieħu l-pjaċir normali, l-pjaċir immur inġibu jien. Mentri l-unika gratifikazzjoni tiegħi min għandu jkun? Ġesu Kristu. Huwa li jtini l-pjaċir. Attenzjoni wkoll biex ma tkunx skjaf tal-affan għall-ewwel post, sabiex nider, sabiex jarawni. Alla ħares xi ħadd jindaħalli, hemmhekk irrid nider, hemmhekk irrid l-oħrajn jarawh. Għalfejn tkompli tgħix tal-sir la darba ġejt meħlus. Ħafna minnkom il-problema mhux għax intom ħżiena, imma intom imjassra, il-sira. Taf kemm hu toqol kbir dan. Ekku jalla niskopru x'inhuwa il-farawuni tagħna. X'inhu dak li qed jassarna? X'inhu dak li lilna qed iġalna mbagħtu, li jiġalna namlu dak li jritu u mhux dak li rridu aħna? U propju ekku, f'dan il-kuntest ta' dan kollu li qed nixtieq illum eżis semmija nippreżentalkom mara. Mara li kellha tifla li kienet imjassra ħafna. Din il-mara nsibuha fil-Vanġelu darba f'San Mattew, kapitlu 15. Nistedinkom anki timmeditaw fuqha. Jien ħanaqra jilkom hekk imbagħad jekk il-mulejjejni naqsama xi ftit magħkom. Mela llum se nerġgħu niltaqgħu mal-ikbar personaġġ tagħna Ġesu f'xena delikata ħafna li ġrat fil-ħajja tiegħu meta kiena fostna. U naraw flimkien x'ġara f'din il-ġrajja, f'din l-istorja li fil-fatt mhijiex xejn storja, hija katekeżi li tajtek. Sa naqra versi 25 sa 28 mill-Vanġelu ta' San Mattew kapitlu 15. Ġesu ħareġ minn hemm u tela lejn Tir u Sidon. U ħarġet waħda mara Kananija minn dawk l-inħawi u qabdet tajjat u tgħid, ħenna lija mulej bin David hija talba tal-qalb din. Qaltlu, binti għandha fiha xitan u madura ħafna. Iżda Ġesu ma weġibix kelma. Interessanti eżis semmija dan iskit ta' Ġesu. Hija xi ħaġa li kull minnu msejjaħ biex ikun nisrani irrid jgħaddi minna l-assenza ta' Alla. Tmur fil-knisja qed titkellem ma' ħajt kultant taħsbek, propju għandek bżonn ta' xi ħadd li jfarġek, tmur u tipprova ssib il-faraġ minn Ġesu Kristu u Ġesu Kristu xejn, il-bot, ibes. Mela resqu lejh id-dixxipli tiegħu. Meta bdew jisimgħu lil dil-mara tajjat. Jitolbuhu jgħidulu, eħles minna, għaġġejja tajjat warajna. Imma qalilhom, ma ġejtx mibgħut li fannaġġ li ntilfu mid-dar ta' Iżrael. Marelli ta' Ġesu, Issu qed jgħid le ma rridx ngħinha. Le, din mhix waħda mid-dar ta' Iżrael. Imma din resqet inxteħtet qudiemu qaltlu, ejni mulej. Eżis semmija. Min għandu problema jaf jinsisti. Fil-problema tagħkom tafu għaliex ma tinsistux intom ma' Ġesu Kristu? Tafu għaliex ħafna minnkom ma jagħmlux jekk hemm bżonn lejl sħiħ jitolbu, tafu għaliex? Jew għax ma tafux li għandkom problema, jew għax minn għalikom kollox miexi sewwa, jew inkella għax ma temnux li Ġesu Kristu għandu s-saħħa li jfejjaqkom. Ma temnux li Ġesu Kristu għandu l-qawwa li jagħmel xi ħaġa fil-ħajja tagħkom. Tant intom rassenjati ma' doffi fil-jasar tagħkom, fil-mart tagħkom, fil-problemi tagħkom li xi wħud minnkom ma jemnux li Ġesu Kristu għandu s-saħħa jagħmel xi ħaġa. Jien hekk kont u hekk sa nibqa'. L-affarijiet hekk kienu u hekk sa jibqgħu u lili ħadd mu se jbiddilni. Forsi ngħidu, aħna għax min jitwieled tont mhux se jmut kwadru dawwa eżis semmija ereżija. Mela int ma temminx f'Ġesu Kristu. Ejda ċaru tont ejd, jien ma nemminx f'Ġesu Kristu. Ejda,
Aħjar ma noqodux nilabu bil-kliem. Aħjar ma noqodx ngħid jiena nemmen f'Ġesu Kristu mela, imbagħad bil-fatti ma nemminx. Imma għall-kuntrarju, eżis semmija, ejjew permezz ta' din is-silta mużikali induru issa stess u minn qalbna ngħidulu u nitolbuh. Change my heart, oh God, make it ever true. Iva, ibdilli qalbi mulej. May I be like you. Nisimawa. Change my heart, oh God. Change my heart, oh God. Make it ever true. Change my heart, oh God. May I be like you. Change my heart, oh God. Make it ever true. Change my heart, oh God. May I be like you. You are the potter, I am the clay. Mold me and make me, this is what I pray. Change my heart, oh God, make it ever true. Change my heart, oh God, may I be like you. Jesus, oh Jesus, come and fill your land. Jesus, oh Eżis semmija, x'jiġifieri temmen f'Ġesu Kristu? Mhux jiġifieri temmen li huwa kien jgħix dak mhux importanti. Temmen f'Ġesu Kristu ġifieri temmen li Ġesu Kristu għandu s-saħħa ibiddel il-ħajja tiegħek, li għandu s-saħħa jagħmel minnek kapulavur ta' qdusija, għandu s-saħħa jagħmel minnek persuna eċċezzjonali. Temmina jew ma temminix? Le ma nemminix. Mela ma temminx fih, ejda, ma nemminx fih jiena, ma ġara xejn. Imma nkunu sinċiri kif ġaet, għax il-kliem għandhom kontenut. L-importanti li ngħidhom kif verament huma. Ftit ilu kelli diskussjoni dwar il-providenza, ittilhom ngħidu li ma temminux fil-providenza għejduha. Daħsibijiet kollha hekk li kultant aħna naħsbu fuq għada u mhux fuq għada. Tajjeb ngħidu l-affarijiet ċaru tont. Nemmen verament jew ma nemminx. Eżis semmija, din il-mara Kananea kienet temmen żgur. Hi kienet taf li għandha problema, għax il-binta hi kienet tara madura ħafna mix-xitan. Kienet taf li kellha problema u hi kienet taf ħaġa li forsi jiena u int għadna ma skoprejniex. X'inhi? Li Ġesu Kristu għandu s-saħħa fuq ix-xitan. Din il-mara skopritu. Għalhekk marret tinsisti ma' Ġesu. L-ewwel ma kellimix ma' Doffi, imbagħad ta' risposta ftit goffa u hija xorta qaltlu ejni mulej. U jisimgħu xi jkompli jweġibha ta' issa. Mhux sewwa tikol il-ħobs tal-ulied u tixħtu lil-ġriewi, ġriewi tafu x'inhuma hekk klieb. Jiġifieri jursu qed jgħidilha kelba. Hija veru li fil-lingwaġġ Bibliku kelba m'għandix is-sens li għandha fil-lingwaġġ Malti. Jgħidilha mhux sewwa tieħu l-ħobs tal-ulied
u tixħtu l-klieb, il-ġriwi, klieb żgħar, jiġifieri. Araw daqsxejn xi vjolenza Ġesu Kristu madoffi. U dan Ġesu però jagħmlu biskop tafux bħalma se naraw. Ġesu Kristu jagħmlu biex jara x'inhi l-intenzjoni ta' qalba din il-mara. Għaliex anke magħna Ġesu Kristu ħafna drabi jibqa' kwiet għaliex? Ħajara x'inhi l-intenzjoni tal-qalb tiegħek jew tiegħi. Kemm hija profonda l-għajta tiegħek, it-twerżiqa tiegħek, qed nuża apposta l-kelma twerżaq, għax titlob tfisser twerżaq. Il-patrijiet tad-deżert jgħidu li t-talba hija bħal vleġġa. Hija vleġġa tant qawwija li għandha s-saħħa tippenetra kull reżistenza. Imma jgħidu l-patrijiet tad-deżert x'inhija l-problema? Li l-vleġġa trid toħroġ minn qaws u minid b'saħħitha biex hija tkun tista' tippenetra. Iġifieri, wara dik it-talba, wara dik il-vleġġa importanti li jkun hemm hekk din id-determinazzjoni min-naħa tiegħi. Iġifieri li jiena nkun konvinta li Ġesu Kristu huwa kapaċi jagħmel xi ħaġa. Ġesu Kristu iva huwa kapaċi ibiddel il-ħajja tiegħi u tiegħek. L-iktar ħaġa li qed teqret il-ħajja tagħna tafu x'inhi? Hija ir-rassenjazzjoni. Rassenjazzjoni li qiegħda teqret fil-veru sens tal-kelma il-fidi tiegħi f'Ġesu Kristu. Għax ma nemminx li Ġesu Kristu għandu s-saħħa, għandu l-qawwa li jagħmel xi ħaġa fil-ħajja tiegħi. Forsi ngħid kif jista' jkun ibiddel lili. Imma din il-mara ma ħasbitix bħalna. Araw, ekku eġbitu l-mara Kananea. Da żgur sewwa qed tgħid mhux sew tieħu l-ħobs ta' tfal u tagħtih il-klieb. Da żgur sewwa għandek raġun qaltlu. Imma l-ġriewi iżda l-klieb ukoll jieklu l-frak li jaqa' minn fuq il-mejda tas-sitt tagħhom. Araw daqsxejn ta' x'insistenza, xi dialogu vjolenti. Imbagħad wieġeb Ġesu qalilha, mara, il-fidi tiegħek kbira, ħajsirlek kif tixtieq inti. U minn dak il-ħin stess binta fieqet. Ekku, din hija katekeżi tas-sew stupenda tal-Knisja Ewlenija li ovvjament wieħed jista' jgħid ħafna fuqha. Tafu intom li l-Vanġeli mhumiex stejjer, imma huma katekeżi, huma omelija li l-Knisja kienet tuża sabiex titrażmetti l-fidi. Din hija katekeżi fuq it-talb. Però jien eżis semmija, illum se nieħu aspett ieħor. Se nieħu daqsxejn żewġ personaġġi minn din l-istorja, ma nafx kemm se nispiċċaw illum, però ma jimpurtax fil-każ inkomplu darb'oħra. F'din is-silta tal-Vanġelu li qed nirriflettu fuq illum għandna 3 personaġġi. Għandna t-tifla, għandna l-mara l-om tinsisti u għandna lil Ġesu. Illum ħanieħu daqsxejn l-ewwel it-tifla jiena. X'nafu fuq it-tifla? Hija tifla tgħidilna l-Iskrittura li għandha fiha xitan u li hija madura ħafna. U min huwa x-xitan? Ix-xitan ta' beħsibni nagħmel programm sħiħ nkellimkom fuqu. Ix-xitan huwa realtà kattiva ħafna, li l-iskop tagħha teżisti sabiex iġalna mbagħtu. Jekk tmorru taqraw iktar il-qudiem kapitlu 17 mill-istess Vanġelu ta' San Mattew, vers 15, meta issibu dak il-missier li jinxteħet arkubtejh quddiem Ġesu u jitolbu bil-ħniena jfejjaqlu lill-ibnu għax ix-xitan kien sikwiet iwaqqgħu fin-nar jew fl-ilma. Ix-xitan huwa dak illi jġalna naqgħu. Ix-xitan eżis semmija l-iskop tiegħu huwa li jwaqqana għax jieħu gost iweġġa' lili u lill-oħrajn. Ix-xitan huwa insopportabbli u jekk tagħmilha miegħu issir insopportabbli int ukoll. Allura min din it-tifla li għandha fiha xitan? Min hi? It-tifla li għandha fiha xitan nittama' ħadd ma jixxokja ruħu. Jekk jixxokja ruħu sinjal li l-kelma qed tasal. Din it-tifla li għandha fiha xitan hija jien jew int
Kull darba li bil-gdiedem u bid-dwejjaq tiegħi jew tiegħek insiru insopportabbli fil-familja, fuq il-post tax-xogħol, fil-parroċċa, kull fejn aħna nkunu. Kull darba li jiena ngerger, kull darba li jiena ma nafdax, kull darba li jiena nissuspetta ħażin, dak il-ħin jiena nkun din it-tifla maħkuma mix-xitan. U dan huwa fatt tafux, persuna insopportabbli eżis semmija hija xitan. Jekk persuna tkun bla virtu ma jimpurtax dan tista' takkwistaħ. Ma jimpurtax jekk tkun ignoranta b'xi mod titgħallem. Ħaġa waħda jikera fil-persuna li tkun malinkonika. Jiġifieri persuna li dejjem tgerger, dejjem issib ix-xara fl-aġina, qatt mkien ma tkun kuntenta. Għax din ikollha fiha xitan tal-malinkonija li huwa trement. Għaliex? Għax mhux biss jeqret lilek jew lili jekk jien malinkonika, imma jeqret lil min ikollu l-iżventura li jrid jgħix miegħi jew miegħek. Issib ċerti persuni li jgħinuk ħafna x'issib fihom ċerta disponibilità, ċerta ferħ, ċerta mħabba, ċerta modrija. Kultant issib persuni anki fil-wheelchair, però huma il-ferħ għal dawk ta' madwarhom. U dan intom tiltaqgħu magħhom bħalma niltaqa' magħhom jien. U kulħadd jixtieq li joqgħod magħhom nies bħal dawn. U dan jurik li Ġesu Kristu jaf jagħti l-ferħ. Ġesu Kristu mhux tip bħan nies tad-dinja li jieħu minn għandek dak li jridu mbagħad jarmuk. Id-dinja hekk tagħmel, tinqeda bik imbagħad tarimik. Imma Ġesu Kristu mhux hekk. Ġesu Kristu jimlik bil-ferħ. Ġesu Kristu jagħmlek kuntent, kuntenta anki meta tħossok li ħadd m'għandu bżonnok. Xorta waħda Ġesu jibqa' miegħek, iżommlok kumpanija. U dawn il-persuni li semmejna ituk faraġġ. Mhux għax bla difetti jaf jitlalhom ħafna però jafu jaħfru malaj. Però daqshekk ieħor oħrajn jistgħu jfiċklu u jdaħluk fi kriżi serja. Tarhom dejjem igergru, jilmentaw. Egoizmu sfrenat. Qatt huma kuntenti u għaliex it-taraġġ, u għaliex dal-brodu, u għaliex is-sħana, u għaliex li dejjem ħalluni barra, jew li qatt ma joħorġuni, u ma doffi xi dwejja aqtaħħa. U allura din hija l-ħajja tiegħek, Ażiża, inti li qed tismani. Aħna rridu nuru li huwa sebiħ tgħix ma' Ġesu Kristu. Dan aħna rridu nuru. Ma ndaħlux dubji fl-oħrajn li tgħix ma' Kristu hija ħaġa orribli bla ġir ta' ħajjitna. Mod speċjali aħna li niftaħru li aħna followers of Christ. Eżis semmija, aħna l-insara irridu nuru kemm Alla huwa ħelu u ħanin, inkella min irid jurih dan. Li tgħix ma' Ġesu Kristu hija xi ħaġa sabiħa. Hija allegrija huwa ferħ. Ekku eżis semmija, jien illum se nieqaf hawn, inkomplu darb'oħra. Jalla sadattant il-mulej itina l-erf qaddis tiegħu ħalli jenna niskopru li tgħix miegħu int minn int, għandek x'għandek. Alla jħobbok u jixtieq inissel fik ferħ ġewwieni biex inti tirradjah ma' dawk ta' madwarek. Insellimlek il-paċi miegħek. Tibżaw xwajin, jgħidilna Ġesu bil-qawwa illum. Tibżaw xwajin, jien qiegħed hawn fosthom inħobbhom. Kristu hawn jitfalna id-dawl, ħalli dawlilna l-ħajjietna. Kristu jrid jgħidilna mill-ġdid, jien magħkom sa tmiem. Tibżaw xwajin, jgħidilna Ġesu bil-qawwa illum. Tibżaw xwajin, jien qiegħed hawn fosthom inħobbhom.